Il-Valletta Summit se jkun mument deċisiv u storiku biex jinħoloq pont bejn żewġ kontinenti li wassal għal sħubija fuq sma politiċi, ekonomiċi u kulturali. Dan kien kliem il-President tal-Grupp Soċjalista Ewropew Gianni Pittella fi żjara f'pajjiżna. Flaqa mal-Prim Ministru Joseph Muscat, Pittella enfasizza l-bżonn li għal kontrarju ta' summits preċedenti dak li jkun diskuss jiġi implementat. Non possiamo fare i summit e decidere le più belle cose e poi accorgerci che nel giro di 3 mesi, 6 mesi questi accordi non sono stati realizzati. Quindi, uno, fare gli accordi, grande partnership prioritaria tra Europa e Africa. Secondo, garantire e sorvegliare perché questi accordi vengano realizzati. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li f'dan is-summit bla preċedent jistenna li jkun hemm dialogu ġenwin bejn iż-żewġ partijiet. Fisser kif minkejja li hemm punti li fuqhom jaqbel kulħadd, hemm aspetti oħra li se jkunu diskussi għall-ewwel darba u għalhekk sostna li l-Valletta Summit se jkun wieħed storiku. Pittella saħaq li minkejja li f'dawn l-aħħar sentejn żdied l-interess tal-pajjiżi Ewropej fis-suġġett tal-immigrazzjoni, l-ammont ta' relokazzjonijiet tar-refuġjati għadu baxx. Żied li lil mill-għajnuna finanzjarja, iż-żewġ naħat għandhom jaraw il-problema tal-immigrazzjoni mill-lat holistiku li wassal biex jissalvaw il-ħajjiet tal-immigranti fil-waqt li jkunu mħarsa id-drittijiet fundamentali ta' dawn l-individwi. Gianni Pittella ltaqa' wkoll mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech. F'konferenza tal-aħbarijiet enfasizzaw li l-prijorità assoluta tas-summit se jkun li jinstab mezz kif ma jintilfux iktar ħajjiet. Id-Deputat Prim Ministru sostna li għal żmien twil l-Unjoni Ewropea baqgħet passiva quddiem sitwazzjoni daqstant sensittiva u naqset milli timplementa politika komprensiva. Attitudni li nbidlet dan l-aħħar u xhieda ta' dan se jkun il-Valletta Summit. Mhux proċess faċli, proċess fit-tul però kellu jinbeda u tajjeb li da l-proċess jinbeda Malta. Fil-presidenza tagħna mbagħad f'Jannar jew frar nkunu f'pożizzjoni li naraw xi progress reġistrajna f'dak li għadna li għandu jsir. Id-Deputat Prim Ministru fisser kif fis-summit se jkunu preżentati żewġ dokumenti għad-diskussjoni, wieħed dwar il-prinċipji li fuqhom mistennija tittieħed azzjoni u l-pjantazzjoni għal kriżi ta' immigrazzjoni innifisha.